Maġġoranza ġdida tal-Partit Laburista fil-Kunsill Lokali tal-Mosta taħdem biex tagħti titlu tal-ground tal-Ajba lil kumitat tal-Futbol ta' Mosta FC biex ikun amministrat minnhom kompletament. Dan ħabbru l-kellim ewlieni għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Mosta flimkien mal-kelliema l-Isport Krista Ġus u l-kandidat il-ġodda tal-Partit Laburista fil-Mosta. Stefan Bontempo qal li dan il-ground li preżentament qed jitmexxa mill-Kunsill Lokali tal-Mosta għandu jingħata lill-klabb tal-futbol Mosti għax il-klabb jaf kif jista' jkun amministrat bl-aħjar mod possibbli. Din il-weda titwettaq jekk ir-residenti fil-Mosta jagħtu fiduċja lit-tim ġdid ta' kandidati laburisti. Bontempo qal li din il-weda qed titħabbar wara li l-kandidati tkellmu mar-residenti u laqdiet sportivi. Semma l-importanza li laqdiet sportivi jaħdmu jitfit mal-Kunsill Lokali u fejn hu possibbli jagħtu l-faċilitajiet li jkunu sostenibbli li laqdiet sportivi. Il-kellim laburista l-Isport Krista Ġus semma kif minn din l-inizjattiva ser jigwadanjaw l-20 ta' tfal li jmorru n-nursery tal-Mosta. Lima Nursery hija waħda mill-akbar f'pajjiżna u hija fundamentali għat-tim tal-futbol Mosti kif ukoll għall-komunità Mostija. Sadan it-tant 3 kwarti wara l-konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista, is-sit elettroniku tal-Partit Nazzjonalista Malta Right Now ħabbar li l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista ser jaħdmu għal ftehim fuq il-ground ma' Mosta FC.